tinfaqa bużieqa oħra f'wiċċ il-Partit Laburista wara li gideb dwar il-BWSC, wara li gideb dwar l-eks Ministru Giovanna De Bono u żewġa, u wara li gideb fil-konfront ta' xufier tal-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fost oħrajn. Għal darboħra, esponenti u l-medja tal-Partit Laburista reġgħu inqabdu f'gidba oħra. Din id-darba dwar il-permess li kien moti lil-mara tal-eks President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Viktor Xerri għal-bini mill-ġdid ta' farmhouse abbandonata fil-Baħrija li wara aktar minn 12 sena saret ġustizzja magħhom. Fl-2009, sena wara li l-MEPA kienet ħarġet permess għall-estensjoni ta' din il-binja u wara li beda x-xogħol, esponenti u l-medja tal-Partit Laburista kienu bdew kampanja qawwija kontra Viktor Xerri u l-familja tiegħu bl-intenzjoni li ħamġuh. Dak iż-żmien Xerri kien għażel li riżenja mill-kariga fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista biex ikun jista' jiddefendi l-każ bħala ċittadin privat u mingħajr ma ssir ħsara lill-partit. Fost attakki mill-eks mexxej Laburista Joseph Muscat, kif ukoll preżentaturi u reporters tal-medja Laburista fosthom Mirjam Dalli, Ramona Attart, Charlon Guder u Jonathan Attart. Kallis Freġu li qed jagħmel fil-Baħrija. Min barra diversi stejjer fuq il-medja Laburista, esponenti tal-istess partit kienu attendew ukoll għal dimostrazzjoni li saret qrib il-post. Fosthom l-eks segretarju ġenerali Jason Mikallef u d-deputat Anthony Aġuż De Celis. Aktar tard, il-qorti kienet iddeċidiet li l-eks President tal-Kunsill Ġenerali ma kien ikkommetta l-ebda illegalità fil-Baħrija. U fl-aħħar jiem l-awtorità tal-ippjanar tagħtu raġun billi ħarġet il-permess fuq il-binja li llum bidlet is-sidien wara li l-istess awtorità kienet irtiratu wara l-pressjoni li kienet saritilha mill-Partit Laburista. F'konferma ċara li hu kien vittma ta' kampanja partiġana u personali inġusta.